Staġun batu tas-sajjieda xlukkajri għall-qabda tal-lampuki. Minkejja li l-istaġun ta' din il-ħuta jinsab fl-aqwa tiegħu, jidher li s-sajjieda xlukkajri qegħdin iħabbtu wiċċhom ma' bosta sfidi li qed iwasslu sabiex inqabdu inqas ħut mis-soltu. One News tkellem ma' Franz Karabott, sajjied full-time minn Marsa Xlokk, li ilu jistata l-lampuki għal madwar 20 sena. Spjega kif għal-kuntrarju ta' snin preċedenti sa' issa għadu qabad biss 100 kilo fi 3 sajdiet. Palissa l-istaġew fedaħ ġifieri qed naraw il-lisid mhux qiegħed tajjeb ħafna, qiegħed ħeżej anzi ferm. Għax munna ġiet lid-darbiet u ma qbadna xejn. Issa riġa' ġej b'nazzi u naraw il-ġimgħa d-dieħla jew dil-ġimgħa ħanajdek. Meta jerġa' jġib nazzi, imma s'issa għadna biex ngħidlek hekk laqqas id-diesel ma fdejna. Mistoqsi dwar x'jistgħu jkunu r-raġunijiet wara dan kollu, Franz semma li t-temp kien wieħed mir-raġunijiet ewlenin għal fatt li sabiex jinqabad il-lampuki il-baħar irid ikun żejt. Żied jgħid li l-lampuka naqset ferm għal fatt li saret ukoll imfittxija minn bosta sajjieda barranin fosthom Taljani, Tuneżini u Spanjoli. Il-Taljuni qed jistgħu qabilna u qed jitfgħu ċ-ċejmi qabel ma jistgħu Maltej. U għaw it-Tuneżejn, għaw l-Ispanjoli, kulħadd sur jiġġenna narija del-ħewta. Qabel kunna Maltej bes nistudwu għalija, l-Taljuni ħadd ma kien jistudwa għalija. Issa suraw kemm titfanti kan nitsud il-beħer. Il-lampuka aktar ikollha ma xiex tieqaf. Semma kif l-ikbar weġa ta' sajjied Malti hi li l-barranin qegħdin jaqtalhom iċ-ċimi waqt li l-vapuri wkoll saru biċċa u ġieħ ta' rasa s-sajjieda. In-naħa tal-Vant ġieli kien hemm it-Taljuni illi jaqtaw iċ-ċejmi xlukkajri. Huma jkunu bil-kons u flok jaqbad il-kons tagħhom maċ-ċejmi u flok jeħelsu l-kons tagħhom jibqgħu sejrej, jaqbdu jaqtaw, dik li taqtaħħa tintelef. Sewa mbagħad mawinti u ma ssibix. In-naħa ta' Għawdex ikun hemm dak Tuneżejni u n-naħa tal-Bejġ ta' Malta ikun hemm dak Tuneżejni li jmuru jdawru ilhom. Ġifieri jkun hemm vapow jaqteħħilek ukoll. Kien jgħaddi vapur minn fuqha jaqteħħa. Imma l-ar meta jaqteħħilek mhix vapow jew kellha tinqata' waħda, l-ar meta jaqteħħilek xi ħadd b'vendikazzjoni. Dik kera. Iżda bid-bissima fuq fommu Franz saħaq illi l-lampuka xorta għadha l-iktar speċi ta' ħuta mfittxija mill-Maltin u r-ristoranti u lanqas jilħqu jirfsu l-art li ma tinħatafx. Malta l-lampuki l-iktar ħewta li tittiekal żgur. Għax jien naħdem għal kollox jiġifieri staġew war ieħor, imma naħseb il-lampuka li tinbieħ. Għax qabel kunna naqbdu ħafna lampuki u kollha kienu jinbiegħu Malta. Jiġifieri n-nies Maltej speċjalment ifittxew ħafna l-lampuka.